mugni u issa dawn it-tnejsa dak il-ħin sew kienu għedin. Dan il-ġkien ġenna tal-art Alla dan u Eva menx mart sissa għalijom kollox kien waġġew għadina l-art. Sakemm dawn it-kollox kien qed sejjer sew, sakemm innoċenza dawn u rew li qatt ma badew. Nofs ta' ġbien għalkemm ir-riħ kien hemm siġra battu fih, għall-oħrajn din kellha zokkek sħiħ kila minn u l-leħen għallhom it-tnejn minn dis-siġra taqtaw xejn. Tikkonfondu intom m'hemmx għalfejn, tuffi ħaffar imnejn.